Fil-baġit tas-sena d-dieħla 92,000 pensjonant se jerġgħu jibbenefikaw minn żieda fil-pensjoni tagħhom. Il-Ministru għall-Familja u s-Solidarjetà Soċjali Michael Falzon qal li fil-baġit li se jiġi ppreżentat f'Ottubru li ġej, il-pensjonanti kollha se jaraw żieda fil-pensjoni tagħhom filwaqt li se jingħataw ukoll iż-żieda tal-għoli tal-ħajja. Din se tkun ir-raba' żieda konsekuttiva fil-pensjonijiet. Kien fil-budget tas-sena 2016 li l-Gvern beda jżid il-pensjonijiet sena wara l-oħra. Bil-mandat tal-Gvern huwa li kif imwiegħed fil-manifest elettorali f'din il-leġislatura il-pensjoni tiżdied b'minimu ta' 8 euro fil-ġimgħa. Di mhix l-ewwel darba li tajna żidiet bħala amministrazzjoni laburista fil-pensjonijiet wara 25 sena fil-limbu sħaħ taħt amministrazzjonijiet nazzjonalisti. Il-pensjoni per se, mhux bl-għoli tal-ħajja ma l-pensjoni per se, żdiedet għal darba 2-3. Prim Ministru għamel commitment li se tingħata żied oħra lill-pensjonanti. Il-Ministru Michael Falzon sostna li l-Gvern huwa impenjat li l-Gvern ikompli jgħin lill-anzjani li huma fost l-aktar vulnerabbli fis-soċjetà. L-istatistika turi li mijiet ta' anzjani li sa ftit ta' snin ilu kienu mċaħda mill-aktar affarijiet bażiċi, illum tejbu l-livell ta' għixin tagħhom, grazzi għaż-żieda fil-pensjonijiet u għatta miżuri soċjali oħrajn. Li hu żgur illi anka minn statistika uffiċjali msewta l-NSO kif ukoll minn statistika tal-Eurostat, ir-riżulta li għalkemm kif nufatt li l-pensjonanti huma persuni fost iktar vulnerabbli fis-soċjetà tagħna, imma bħala fatt anke dawk li huma pensjonanti 65 plus illi huma f'severe material deprivation, ġifi dak li bnissejħulu l-far, hemmhekk kellna rajna bdejna naraw tnaqqis, ġifieri żgur li dawk il-miżuri ħallu l-effett tagħhom. Intant il-Ministru Michael Falzon qal li bħalissa l-Ministeru għall-Familja u s-Solidarjetà Soċjali għaddej b'ħidma fuq miżuri soċjali li se jitħabbru fil-baġit tas-sena 2019. Għal darb'oħra l-Gvern se jkompli jindirizza inġustizzji u anomaliji fosthom ma' membri tal-Korp tal-Pulizija, eks ħaddiema tal-Korpi, eks ħaddiema tax-Xatt u eks ħaddiema tal-Malta Electricity Board. Kellek pereżempju diġà għamilna ħlas swiet issa għaddiet u se jsir ħlas ieħor din is-sena aktar tard din is-sena lejn Novembru niftakar sewwa. Dawk li huma pereżempju membri tal-ex korpi ta' qabel il-1979. Pulizija għal dawk li ma kinux tħallsu għall overtime. Kellek il-ħaddiema tax-Xatt, kellek il-ħaddiema tal-Malta Electricity Board. L-intenzjoni hija li ovvjament dawn l-anomaliji aħna bdejna nittrattawhom. Il-Ministru Falzon qal li dawn iż-żidiet huma possibbli għax il-Gvern għandu ekonomija b'saħħitha u rreġistra surplus li qed iservi sabiex jgħin il-familji u l-pensjonanti Maltin u Għawċin.